Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej ħankomplu nirriflettu dwar il-konsagrazzjoni tal-anfusna lil Ġesu permezz ta' Marija skont it-tagħlim tal-San Luigi Maria de Montfort fil-ktieb tiegħu it-trattat dwar id-devozzjoni vera lejn il-Verġin Birka. Dan l-ispiritwalità ta' din il-qaddisja spiritwalità li ħafna persuni fil-Knisja benefikaw minna, inklusa anka per eżempju il-Papa Giovanni Paolo II illi propju l-motto tal-pontifikat tiegħu Totus Tuus huwa ispirat propju mill-ispiritualità u t-tagħlim li qegħdin nirriflettu fuqu f'dawn il-katekeżijiet tagħna. Illum se nirriflettu ftit fuq il-motivazzjonijiet li ħajruna biex nipprattikaw il-konsagrazzjoni tagħna l Ġesu permezz ta' Marija skont dak li għallem Montfort. U jagħti numru ta' raġunijiet ta' motivi li ħajruna sabiex aħna nkunu kompletament ta' Marija biex permezz tagħha nkunu kompletament ta' Ġesu. Ovvjament dawn huma raġunijiet li huma motivati mill-ħajja fl-Ispirtu, mill-Ispirtu Santu. Ġifieri jekk wieħed ma jkunx qed jgħix ħajja fl-Ispirtu, ċerti affarijiet mhux se jifhimhom. ċerti affarijiet mhumiex bil-forsa jagħmlu sens fil-ħajja tiegħu. Imma l-bniedem tal-Ispirtu huwa marbul mill-Ispirtu, huwa l-Ispirtu li jarraf il-verità. L-ewwel motivazzjoni li Montfort jurina eżistija li din il-konsagrazzjoni tpeġġina kollna kemm aħna għas-servizz ta' Alla. Għaliex, dil-konsagrazzjoni lil Ġesu permezz ta' Marija rajna li wieħed isir il-sir fidil ta' Ġesu Marija. Kont spjegajt it-tifsira ta' il-sir fit-tagħlim ta' Montfort, ġifieri wieħed li kompletament min jeddu jiġħad ħanejdu hekk għal dak li għandu biex ikun kompletament f'ġismu fruħu fl-affarijiet materjali u spiritwali tiegħu kollha ta' Ġesu Marija. Dil-konsagrazzjoni għalhekk jagħtihom kollox mingħajr ma jżomm xejn għalih innifsu. Daqstant wieħed se joffri lil Ġesu l-Marija l-ħsibijiet kollha tiegħu, kliemu l-emejjel, is-sofferenza tbatija ta' kull mument fil-ħajja tiegħu biex bekk sew jekk imqajjem, sew jekk rieqed, sew jekk jiekol, sew jekk jixrob, sew jekk qed jagħmel xi xogħol tal-akbar importanza u sew jekk qed jagħmel xi xogħol umli l-ħajja ta' kuljum. Imma f'kollox ikun ta' Ġesu u ta' Marija bis-saħħa u l-qawwa ta' din il-konsagrazzjoni. Ġesu li jħallas għal mid-darba l dawk li jħallu l-affarijiet materjali minħabba fih. Jħallas bil-wisq iktar jgħidilna Montfort ta' dawk li jagħtuh il-valur tal-imejjel tajba tagħhom b'din il-konsagrazzjoni. Allura il-konsagrazzjoni tistijaj bija aħna nagħmlu kollox għall-glorja ta' Alla. Kollox. Mhux biss l-affarijiet spiritwali, mhux biss meta qed titlob, imma l-ħajja ta' kuljum, ix-xogħol, ir-rekreazzjoni, id-divertiment, id-dibatija tiegħek, ir-rużarju tiegħek, il-qudies tiegħek, l-adorazzjoni, l-qari tal-kelma, l-imejjel tal-karità, is-sawm, is-sagrifiċċji, il-penitenzi, kull ma tagħmel kompletament ta' Ġesu permezz ta' Marija u allura d-konsagrazzjoni tgħinek biex inti f'ħajtek fil-ħajja spiritwali tiegħek tagħmel kollox fil-veru sens tal-kelma għall-glorja ta' Alla. It-tieni aspett it-tieni motivazzjoni li Montfort jagħtina hija li din il-konsagrazzjoni tgħinna nimitaw lil Ġesu. F'liema sens. Ġesu nnifsu għażel li jkun dipendenti minn Marija. Meta għal 30 sena sħaħ kienu bidjenti lejn Marija fil-ħajja moħbija tiegħu ġewwa Nażaret. Matul dak is-snin twal Ġesu tal-akbar glorja lil Missier bid-dipendenza u l-ubbidjenza lejn Marija. Meta nirriflettuha din eżistiji li aħna nistgħu nsiru nixbħu lil Ġesu fil-ħajja tiegħu ta' Nażaret li jgħixha faqda ma' Marija. U li Ġesu għal 30 sena sħaħ mhijiex ċajta. Nistgħu ngħidu l-maġġoranza assoluta tal-ħajja tiegħu fuq din l-art imur jgħixha fis-sempliċità tal-ħajja ta' familja maqut ma' Marija. Jobdi minnha, jiddependi minnha, jitlob magħha, jitkellem magħha, jgħix fil-preżenza tagħha. U Ġesu bekk ta' glorja kbira l-Alla l-Missier f'dawk 30 sena, iktar milli kieku Ġesu mar jagħmel mirakli, mar jipriedka u mar jikkonverti l-midinbini. Għax dik kienet irida tal-Missier għalih eżistijaj. U allura aħna nkunu nimitaw il-Ġesu b'din il-konsagrazzjoni. Meta bħalu u miegħu
ninaqdu ma' Marija u nkunu dipendenti fuqha bħala l-om spiritwali tagħna. It-tielet aspett eżistij tal-din il-konsagrazzjoni li motivana biex nagħmluha hija li taqlanna l-għajnuna ta' Marija. Montfort jinsisti ħafna illi Marija tagħti lilha nfisha kollha kemm hi lil dawk li jgħixu din il-konsagrazzjoni. Hija ddaħħalna fil-grazzja tagħha, iżżejjinna bil-meriti tagħha, twiżinna bis-seta tagħha, iddawwalna bid-dija tagħha, tannaqna bl-imħabba tagħha, tikkomunikanna l-virtujiet tagħha u tissupplixxi għan-nuqqasijiet tagħna. Araw daw kwalitajiet kollha li jsemmi Montfort eżistijaj, Marija x'tagħmel għal min joffri lil nnifsu kompletament lilha. Waqt li aħna noffru l-mejjel tajba tagħna lilha il-Marija, hija x'tagħmel? Hija ssaffihom mill-egoiżmu tagħna u mir-rabta anke jekk wieħed ma jkunx jaf biha mal-ħwejjeġ tad-dinja. Marija tippurifika l-mejjel tagħna bil-qalb immakulata tagħha. Marija mhux biss tippurifika, ma Marija tanihom l-mejjel tagħna bil-virtujiet u l-istess merti tagħha. Mela tippurifika imma tani taqqat l-virtujiet tagħha mal-virtujiet tagħna. U mhux biss imma tippreżenthom ukoll il-Ġesu mingħajr ma żżomm xejn għalija nfisha. U għalhekk aħna dak li nagħtu lil Marija nkun qed nagħtuh il-Ġesu. U jkun qed jasal għand Ġesu minn din il-qalb immakulata lura msoffi mid-dnub, imsoffi mid-djufija tagħna u fl-istess ħin jiġimoni arrikkit bil-virtujiet l-imħabba ta' Marija. Eżistijaj kemm motivazzjoni sabiħa din. Motivazzjoni vera sabiħa, għax l-għajnuna ta' Marija mhix għal grazzi materjali biss imma qed nitkellmu hawn fil-ħajja intima spiritwali tagħna ma' Alla. Kif se ngħixu l-għaqda tagħna ma' Alla Trinità Missier Iben u Spiritu Santu permezz ta' dil-Om tagħna tas-sema. Din il-konsagrazzjoni, motivazzjoni oħra jidna Montfort hija tagħti glorja kbira l-Alla. Għax din il-konsagrazzjoni tiggarantixxi li l-emil tajjeb tagħna ikun użat biex jagħti l-ikbar glorja l-Alla, għax Marija tfittex biss li tagħti glorja lill-Alla. Kif naraw li hija tagħmel fil-Magnificat pereżempju, tfaħħar lill-Alla, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Hija kbira u qawwija eżistijaj. Jekk aħna nixtiequ verament bħala nsara nagħtu glorja lill-Alla, dan nistgħu nagħtulu permezz ta' Marija. Għax forsi aħna f'dak li nagħmlu b'xi mod infittxu l-glorja ta' nfusna. Imqar f'ħidma ta' evanġelizzazzjoni, imqar fil-ħajja tad-dar u l-familja, imqar fuq ix-xogħol, imqar ma' ħbieb. Imma jekk ninaqdu ma' Marija, Marija ma tħallinix naqgħu f'dan id-dnub li nagħtu glorja lilna u nqdew balla. Imma Marija hija dik li som l-Alla dejja fiċ-ċentru. Huwa totali, komplet. Huwa fiċ-ċentru. Kemm sabiħa, min jixtieq jgħix il-ħajja tas-su fl-ispirtu, jixtieq ipoġġi l-Alla fiċ-ċentru ta' kollox f'ħajtu. Marija hija triq, Marija hija s-soluzzjoni. Motivazzjoni oħra li għall Montfort eżistijaj għaliex għandna nikkonsagraw lil nfusna lil Marija biex inkunu kompletament ta' Ġesu hija li din il-konsagrazzjoni tmexxina malajr għall-laqda ma' Alla. Din il-konsagrazzjoni Montfort jgħid li hija triq ħafifa, qasira, perfetta u żgura li twassal għall-laqda tagħna ma' Alla. Għaw eżisti kif anka f'daw il-motivazzjonijiet wieħed huma l-motivazzjonijiet fir-realtà tal-ħajja nisranija. Ma Montfort qed jurina kif nistgħu nislu għalihom kif nistgħu ngħixuhom permezz tal-Madonna, permezz ta' dik li hija Marija. U jgħid li dinha Marija hija triq ħafifa għaliex. Din hija triq ħafifa għaliex Ġesu hu fassala biex hu jiġi għandna. Għaliex fiha m'hemm l-ebda ostaklu. Hemm l-ebda ostaklu f'Marija hija l-Immakulata Konċezzjoni hija triq li Ġesu għażel biex jiġi għandna.
U Marija tkun preżenti fil-ħajja tagħna biex tmexxina lura għal għandu. Hija ħafifa ħafna għax silha hu. Minkejja li nistgħu ngħaddu minn dbatijiet eżistiji, anke meta nkunu konsagrati lil Marija, Marija taqlanna grazzi kbar quddiem is-salib tal-ħajja. Allura Marija wkoll għal darb'oħra fid-dbatija ssir triq ħafifa biex aħna ngħixu d-dbatija, mhux biex tkun eliminata, mhux biex ma jkollniex dbatija, imma biex ngħixuha f'qagħda waħda ma' bina Ġesu. Il-qaddejja ta' Marija jerfu dawn is-slali b'ħeffa, glorja u merti akbar minn oħrajn, jgħallem Montfort. Għaliex ikunu qed jagħmlu dan permezz t'omna Marija. Marija biex ngħidlek tħaffidna l-pis eżistijaj, għaliex hija magħna ma' bina Ġesu. Montfort jgħid ukoll hija triq qasira Marija għand Kristu. Għaliex? Għax din it-triq ma nintilfux u wieħed jimxi aktar il quddiem fi żmien qasir ta' dipendenza u sottomissjoni lejn Marija milli li kieku kellu jagħmel li jrid huwa u jiddependi fuq il-qawwa tiegħu. Il-bniedem ubidjenti u sottomess lejn Marija jerbaħ fuq l-dewwa tiegħu. Għaliex mela hija daqshekk qasira għaliex aħna ir-relazzjoni tagħna malla ddur ma' dak li San Pawlo jgħid l-ubidjenza tal-fidi fl-ittra tiegħu r-Rumani l-ewwel kapitlu. U Marija eżistijaj meta aħna nobdu nisimgħu minnha kif hemm fit-tix ta' Kana il-qaddejja semgħu minn dak illi qalet Marija. Marija dejjem twassalna biex nobdu dak li qalilna Ġesu. Marija qatt ma tista' tiżvijak fil-ħajja tiegħek. Marija qatt ma tista' tbedek minn Kristu, qatt ma tista' telliflek iċ-ċentru u l-mira tal-ħajja nisranija tiegħek. Hija triq qasira. Hija triq perfetta. Għaliex? Għax Marija hija l-aħjar mezz li bih nistgħu ninaqdu ma' Ġesu għax hija l-Immakulata u l-aktar qaddisa fost il-bnedmin. Ġesu għażel din it-triq perfetta biex hu jiġi għandna. Hija perfetta xi bla dnub. Meta ninaqdu magħha eżistijaj, Marija ħadbedek mid-dnub, Marija mhux se tħallik taqa' fid-dnub. Min jobdiha, min jimxi magħha, min jgħix għad-deħel ta' Marija jaħrab id-dnub fil-ħajja tiegħu. U Montfort jgħid li hija triq li tmexxina malajra l-aqda malla għaliex hija triq żgura. F'kelma waħda, Marija żgur li se twassalna Ġesu. U mhux se tħawwadna fit-triq tagħna magħha. Ovvjament, Satana li ma jridniex imorru għand Ġesu, laqqas ma ridna morru għand Marija, għax jaf li Marija taħtafna minn taħt idejh biex toħodna għand Kristu. X-xitan se jopponi din il-konsagrazzjoni b'mod jew bieħor, li tibedna mill-Madonna Satana biex ibedna minn Kristu. Però minn hekk il-konsagrazzjoni hija triq żgura xi hija triq antika wkoll fil-Knisja u għandha l-approvazzjoni tal-Knisja. Ġifieri l-Knisja tat il-barka tagħha wara d-disċerniment li l-Knisjan li tanka fuq it-talim ta' dan il-qaddis qabel ma ddikjaratu qaddis. Is-sena biġi Marija de Montfort. Il-Knisja l-fatt li approvat dan it-talim dil-konsagrazzjoni, aħlina hija żgura li aħna ħanimxu f'din it-triq għax il-Knisja berkita. Maħniex se nżvijaw jekk nimxu magħha. Marja u l-Knisja eżistijaj, it-tnejn li huma ma jiżvinjawniex minn Ġesu. Motivazzjoni oħra li Montfort jagħtina eżistijaj biex nagħmlu l-konsagrazzjoni, jgħid għaliex l-konsagrazzjoni tagħtina ċerta libertà interjuri. U l-libertà kbira saħansitra jgħid interjuri. X'inhi din l-libertà interjuri li Montfort jitkellem minnha? Hija l-libertà tal-Ispirtu, tal-Ispirtu Santu. Il-libertà ta' dawk li huma uli talla. U fiex tikkonsisti l-libertà ta' uli talla li jagħmlu li jrid xejn minn dan. Il-libertà ta' uli talla tinsaf li huma ħilsa mid-dnub. Inti iben, inti bint il-missier illi ħelsek mid-dnub. Il-konsagrazzjoni lil Marija faqda waħda magħha meta ngħixu l-ħajja tagħna ma' Marija. Aħna eżisti din il-biża' li dnub jaħkem il-ħajja tagħna u li telfinna ruħna nelbuha, titneħħa għax li ġarajna, għax b'Marija li triq ħafifa, qasira, perfetta u żgura se teħlisna minn dan id-dnub fis-sens li tgħinna biex ma nirsqux lejhu ninqalgħu minnu, ħalli bina Ġesu jkun tassew is-Salvatur, l-uniku Salvatur fil-ħajja tagħna.
Għax Marija tbedna mid-dnub u twassalna għall-ubbidjenza lejn Alla fl-imħabba. Marija eżistiet twassalna li nobdu il-Alla, mhux biss li nemnu f'Alla, imma li nobdu lill-Alla. Din hija xi ħaġa li forsi xi drabi hija sfida kbira lina f'kultura li mhix nisranija bħal mija tagħna. Li inti tista' tkun temmen f'Alla ma siba diffiċli li tagħmel dak li Alla jitlob minnek fil-Vanġelu, fit-tagħlim tal-Knisja, fil-qalb tiegħek. Għaliex tibża mis-soċjetà, tibża minn dawk li huma differenti minnek. Il-Madonna minn għandu devozzjoni vera leha jasal eżistijej illi jobdi lill-Alla u mhux biss jemmen f'Alla. Dik li diġà semmejt jasal għall-ubbidjenza tal-fidi. Dik hija l-libertà. Il-bniedem jakkwista l-libertà vera meta jobdi l-Alla u juża l-libertà tiegħu b'mod tajjeb meta juża biex jobdi lill-Alla. Hawnhekk għadna lil Ġesu li jobdi dejjem il-kelma tal-Missier. U Ġesu għal-bniedem perfett eżistijej, u għal-bniedem liberu, u għal-bniedem sħiħ. Montfort jgħallem ukoll li din il-konsagrazzjoni iġġib benefiċċji kbar għal proxmu, lura hija motivazzjoni oħra għaliex aħna għandna nikkonsagraw lil nfusna lil Marija. Għax il-konsagrazzjoni ġġib barka kbira fuq il-proxmu tagħna. Għaliex iġġib din il-barka? Għaliex aħna fil-konsagrazzjoni noffru l-valur tal-emejjel tajjeb tagħna kompletament il-Marija. Imbagħad inħallu l-Marija tqassam it-talb tagħna, l-intenzjonijiet tagħna kemm għal-ħutna fil-bżonn fuq dil-art, mu speċjali dawk li tbedu minn Ġesu, kif ukoll għal-ħutna fil-purgatorju, dawk li qed jistennew din it-tisfija ħalli jingħaqdu b'mod sħiħ ma' Alla fil-ħajja tagħhom. Allura eżisti il-konsagrazzjoni li jimmotivana liha mhijiex biss dusija personali tagħna, mhijiex biss l-imħabba tagħna lejn Alla, imma dak li għandu jimmotivani għaw koll imħabba tagħna lejn il-proxmu. Marija ma talqikx fiha, laqqas ma talqek fi bnek Ġesu. Marija tiftaħlek qalbek għall-Knisja u għal dawk li huma l-bogħod minna. Għal ħutek li jemnu f'Ġesu u għal ħutek li ma jemnux f'Ġesu. Kemm għandna bżonn eżisti din ir-realtà li Marija ta' minna bħala. Marija li tgħid li għal-qaddejja tal-mulej mal-Anġlu Gabriel, allura relazzjoni tagħha malla, però wara dik Marija ssir il-qaddejja tal-bnedmin meta Marija tmur taqdi l-Elisabetta. U li aħna nkunu ta' Marija ġifieri konna sem nidħlu f'din l-ispiritwalità ta' Marija. Illi nsiru magħha qaddejja tal-mulej, imma magħha nsiru wkoll qaddejja tal-bnedmin, qaddejja tal-umanità. Ma jistax ikun li inti tħobb il-Madonna fil-ħajja tiegħek u tibqa' magħluq f'qiegħ nifsek jew tibni relazzjoni magħha li tagħlqek għall-gost tiegħek spiritwali. Marija tiftaħlek qalbek għall-ulieda li għadhom marfux il-Ġesu, għall-ulieda li qegħdin ibagħtu. Il-Marija li hija tiġi ġib laqda sħiħa bejnietna u bejnietna f'Alla. L-aħħar raġuni li Montfort jagħti l-aħħar motivazzjoni li huwa jagħti għaliex għandna nikkonsagraw lil nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija hija li hija mezz eċċellenti għal perseveranza. Il-konsagrazzjoni tgħinna nipperseveraw fil-virtù jgħidilna Montfort u nibqgħu fidili sal-mewt. Għax wieħed ma jkunx qed jistrieħ fuq il-qawwa tiegħu, ma fuq il-qawwa ta' Marija u hija li tħares il-valur tal-imejjel tajba tiegħu. Mela min jagħmel il-konsagrazzjoni eżistijie jista' jippersevera f'din ir-relazzjoni tiegħu mal-Alla għax ma jistrieħx fuq innifsu. Ħafna drabi l-perseveranza nifqu minna għax nibdew induru fuq nfusna, naraw kemm aħna dajfin, naraw kemm aħna midinbin, naraw kemm aħna maħniex kapaċi, naraw kemm malajr taqbżilna, naraw kemm malajr nitilfuha, naraw kemm malajr nirrabjaw. Però fil-konsagrazzjoni tagħna l-Marija nirrealizzaw li aħna qegħdin niġħdu dnub, natura dajfa tagħna, id-dinja, biex nistruħu biss fuq Marija u l-qawwa tal-Ispirtu Santu li joħduna fil-ġnejn Ġesu.
Għalhekk illum rajn eżisti dawn il-motivazzjonijiet. Nerġa' ngħaddihom waħda. Il-motivazzjonijiet li Montfort jagħtina biex aħna nażlu li nagħmlu l-konsagrazzjoni ta' nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija. L-ewwel motivazzjoni hija li tpoġġina kollha kemm aħna s-servizz ta' Alla. Til-motivazzjoni li tgħinna nimitaw lil Ġesu. Tielet motivazzjoni hija taqlanna l-għajnuna ta' Marija. Ir-raba motivazzjoni hija li tagħti l-akbar glorja lil Alla. Il-ħames motivazzjoni li hija t-triq ħafifa, qasira, perfetta u żgura għal Alla. Sitt motivazzjoni hija li tagħtina l-libertà ta' wlied Alla. Is-seba' motivazzjoni hija li ġġib benefiċċji kbar għall proxmu tagħna. U t-tmien u l-aħħar motivazzjoni li jagħti Montfort hija li xija l-mezz eċċellenti għall perseveranza tagħna fil-mixja tagħna ta' fidi. Kemm importanti eżistijej waqt dawn ir-riflessjonijiet li qegħdin nagħmlu fuq dan it-tagħlim illi nixorbu minnu, nerġu nisimgħuh, nassimilawh. Jekk ikolkom ċans taqraw anke direttament il-ktieb ta' Montfort jeżisti anke bil-Malti, ħalli tkunu tistgħu verament tieħdlu f'dak li l-Knisja trid li tkun ir-relazzjoni tagħna ma' Marija. Għax ħafna drabi eżistijej xi drabi l-Madonna nriduċuha mezz biex naqraw grazzi li ċertament Marija għandha di dimensjoni fil-ħajja tagħna, però hemm wisq iktar profondità li ħafna drabi aħna maħniex nieħdu mingħand Marija. U proprju Montfort bdil konsagrazzjoni daħħalna fil-profondità kollha li aħna jeħtieġ neħtlu fiha biex inkunu kompletament ta' Ġesu permezz ta' Marija. Nirringrazzjaw il-Mulej li tana l-Marija biex tkun l-om tagħna tas-sema li mhijiex il-bot minna, imma ħafna u ħafna u ħafna qrib tagħna u li jekk aħna nagħtu lilna nfusna kompletament lilha hija żgur tgħinna nkunu kompletament ta' Ġesu u bekk nilħqu il-milja tal-mamudija tagħna li rċevejna meta konna żgħar. U jekk nagħmlu dan il-Mulej jagħtina slem.